Eċċellenza, mill-isfidi kollha li għandha bħalissa l-Ewropa quddiemha, liema taħseb hija dik l-isfida li għandha tindirizza minnu fih? L-isfidi huma varji, ma naħseb huwa l-mument li l-Ewropa tagħmel eżami ta' kuxjenza u tara kif ħad indirizza il-fenomenu tal-faqar li qiegħed jikber drastikament jum wara jum. L-aħħar Eurostat jgħid li wieħed minn kull erba' ċittadini Ewropej hija taħt il-linja tal-faqar. U l-aktar li jibatu mhux biss huma l-anzjani imma t-tfal. Għaliex idilli 27% ta' tfal Ewropej qegħdin jitrabbew familji illi jonqoshom il-medżejn. Allura jien għalija dan ifisser illi kif qal Letta l-Ewropa titqgħod attenta għaliex tista' tmut. Tajjeb, jiġri jekk hija titbiet mill-prinċipji fondanti tagħha, jiġri id-dinjità tal-persuna umana li tkellem fuq anke l-Arċisqof, is-solidarjetà, is-sussidjarjetà, allura naħseb li tkun qiegħda tħaffer il-qabar tagħha stess. Kombinazzjoni 15 oħra ġifiri jidil fis 19 ta' Novembru għall-ewwel darba l-Knisa sejra tiċċelebra il-jum dinji tal-foqra fuq xewqa tal-Papa. U l-Papa batilna messaġġ fejn fost l-oħrajn jgħid li id-distanza minn dawk li għandhom u dawk li m'għandhomx kull ma jmur qiegħda tikber. U dawk li għandhom sfortunatament qed jakkwistaw ukoll b'mezzi illegali u jekk mhux ukoll b'mezzi violenti. Naħseb illi l-Ewropa, u meta ngħid l-Ewropa nifhem mhux biss min imexxej imma iċ-ċittadini kollha rridu nagħmlu daqsxejn ta' eżami ta' kuxjenza u kif nindirizzaw din il-problema daqshekk umana.